F'laqgħa mal-Prim Ministru Libjan Fayez Mustafa al-Sarraj fil-Berġa ta' Kastilja, il-Prim Ministru Malti Robert Abela stqarr li l-viżjoni ta' pajjiżna hija li jkun hemm aktar ħarsien tal-fruntieri, inqas traffika uman u attività kriminali u l-aktar importanti inqas telf ta' ħajjiet. Il-laqgħa mal-Prim Ministru Libjan immarkat il-bidu ta' żjara statali f'pajjiżna u ntlaqa mill-Prim Ministru Abela fi Pjazza Kastilja fejn it-tnejn ispezzjonaw il-gwardja tal-unur. Waqt il-laqgħa tagħhom il-Prim Ministru Malti irringrazzja lill-Gvern Libjan tal-ħidma li qed iwettaq biex ikunu protetti u salvati l-ħajjiet fil-Mediterran. Malta kienet għal bosta snin tirċievi numru ta' immigranti minħabba l-attività kriminali ta' traffikar tal-umani. Il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li storikament iż-żewġ pajjiżi minn dejjem kellhom relazzjonijiet tajbin ħafna li waslu għal numru ta' investimenti f'setturi differenti. Dawn l-investimenti waslu għal riżultati li minnhom gawdew iż-żewġ pajjiżi. Semma li l-Libja għandha tkun tal-Libjani u mmexxija mill-Libjani u li l-Gvern Malti se jibqa' jappoġġja lill-Libja u se jkompli ħajjar aktar investiment biex ikun hemm aktar għajnuna waqt li l-Libja qed tibni lilha nnifisha. Dan kollu se jassigura aktar paċi u stabilità. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Libjan sostna li żjarat spissi li jsiru f'Malta huma biex dejjem ikun hemm aktar konsultazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi dwar diversi temi komuni ta' interess. Saħaq li l-isfidi li hemm fir-reġjun tal-Mediterran iridu jkunu affaċċjati flimkien biex inħolqu opportunitajiet ġodda li minnhom igawdi kemm il-poplu Malti kif ukoll dak Libjan. Iż-żewġ mexxejja nawguraw iċ-ċentru ta' koordinazzjoni bejn Malta u l-Libja f'Belt is-Sebħ. Dwar dan iċ-ċentru, il-Gvern Malti u dak Libjan rikonoxxut mill-ġnus Magħquda kienu ffirmaw ftehim f'Mejju li għadda fit-Tripli waqt żjara li għamel il-Prim Ministru Malti. Dakinhar iż-żewġ gvernijiet qablu li jistabbilixxu ċentru ta' koordinament fil-pajjiżi rispettivi, dan biex jiġi miġġieled it-traffikar uman u l-immigrazzjoni illegali. Fl-aħħar nett, il-Prim Ministru Sarraj awgura li żjara f'Malta tħalli l-frott tagħha biex igawdu ż-żewġ pajjiżi. Jakkumpanjaw lil Prim Ministru Robert Abela taħdidiet kien hemm il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Evarist Bartolo u l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.